Is-sejħa qiegħsa biex il-ħadd kulħadd jattendi għal Kunsill Ġenerali Straordinarju fid-Dar Ċentrali fejn Bernard Grech se jkun qed jagħmel l-indirizz tiegħu. Din is-sejħa saret mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello waqt il-programm NetLife il-ġimgħa filgħaxija. Jiena nappella illi nhar il-ħadd illi ġej kulħadd b'mod partikolari l-Kunsillieri tal-Kunsill Ġenerali ma' kulħadd, kull min għandu f'qalbu l-Partit Nazzjonalista għandu jiġi fid-Dar Ċentrali fl-10:30 sabiex nassistu għal dak li jkun qed iseħħ f'dan il-Kunsill Ġenerali Straordinarju daj isir kull meta jkun hemm elezzjoni tal-kap. Anki hija esperjenza fiha nnifisha li inti tgħid ħanara ftit kif jibda l-proċess ta' elezzjoni tal-kap. Il-ħadd se jkun qed jibda l-proċess biex inħatar kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista fejn il-Kunsill Ġenerali se jkun qed japprova t-tibdiliet li tressqu fil-laqgħa tal-Eżekuttiv. Wara l-Kunsill Ġenerali jiftaħ il-perjodu fejn daw kollha li huma mħajra l-irwol ta' kap ikunu jistgħu jagħmlu s-sottomissjonijiet tagħhom. Is-Segretarju Ġenerali spjega li jekk ikun hemm kandidat wieħed l-elezzjoni ssir biss fil-Kunsill Ġenerali. Jekk ikun hemm żewġ kandidati dawn mill-ewwel imorru fil-Konvenzjoni Nazzjonali fejn jinfutaw it-tesserati kollha. Jekk ikun hemm iktar minn żewġ kandidati, l-ewwel jinfutaw il-membri tal-Kunsill Ġenerali fejn il-kandidati jitniżlu għal tnejn. Dawn imbagħad imorru għal vot tat-tesserati. Dawk eliġibbli li jifutaw irridu jkunu ilhom sentejn tesserati tal-partit. Membri żgħażagħ li l-età tagħhom ma taqbix 18-il sena ikunu eliġibbli biex jifutaw fl-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista sakemm ikunu ilhom 6 xhur jew aktar tesserati.